Il-Covid iħalli żewġ vittmi oħra. Fl-aħħar 24 siegħa mara ta' 76 sena tilfet ħajjita fir-residenza San Vincenz de Paul kaġun tal-coronavirus. Fil-waqt li fit-23 ta' Jannar raġel ta' 79 sena miet fir-residenza tiegħu waqt li wkoll kien pożittiv għall-virus. Bekk it-total ta' vittmi f'pajjiżna issa tela għal 253. Bil-Prim Ministru quddiem dan kollu jibqa' jagħżel li jirrepeti r-retorika politika solita tiegħu. Inħares il-qudiem li naħħarbu niġru l-qudiem. Fl-aħħar 24 siegħa ġew irreġistrati wkoll 203 każi ġodda ta' COVID-19 fil-waqt li fiequ 175 persuna. Bekk it-total ta' każi minn Marzu l-hawn huwa ta' 16,861 fil-waqt li huma 13,976 dawk li fiequ. Meta wieħed iħares lejn dawn iċ-ċifri kollha isib li l-każi attivi issa jammontaw għal 2634. Fuq medda ta' xahar ijiem pajjiżna rreġistra 17 il-fatalità u 1589 każ ġdid. Għalkemm Robert Abela għadu qed jitkellem fuq il-kuraġġ u n-normalità. Sa dan it-tant sal-jum tal-ħadd kienu ftit aktar minn 1000 dawk li nataw iż-żewġ dożi tat-tilqima biex bekk dawn huma l-ewwel persuni f'Malta li għandhom il-protezzjoni sħiħa tal-vaċċin tal-Pfizer.